jagħmilhom ħallimhom. Inselmulkom sinjuri naqgħu mal-shooter. Ġimgħa ġdida. Però xiex. Ix-shoes kważi nista' ta' ġimgħa għaddit. Jekk issibu xi ħaġa, imma jekk issibu xi ħaġa tajba, ħabdu ma twinnaw. Jitafu nixtieq li mmor, insomma, se mmorru aħna, ma fil-31 ta' Marzu. Iva. Saret protesta. Right. Mal-funtana Right. ta' Tritoni, jaw fej kun hemm 3 tonis il-ġim il-nofs. Xett. Xiex. Toniz minn huwa. Mux taħħel, fil-fonu xarek jisima Tritoni għax Toni. Insomma, daw 3 nisa, fil-faqt daw fil-ritrat tawnek, qed jipprotestaw għaliex jemnu illi il-ħalib huwa mhux tajjeb għall-bniedem u qed jinħaqru il-baqar. Issa. Jekk taqbad tfittex fuq dil-biċċa xogħol tal-ħalib, mhux tajjeb jux li issib kull tip ta' informazzjoni. Hemm min jgħid illi il-ħalib huwa tajjeb jittieħdu u hemm min jgħid illi assolutament mhijiex xi ħaġa tajba. Hemm min jgħid eżempju li sakemm tkun għandek tarbija, imma mbagħad jargumentaw lek illi tkun għandek tarbija titieħu l-ħalib tal-om. Ġifieri Il-fattu, u dan huwa fatt importanti, li silna nxorbu l-ħalib xi ħaġa moderna, ġi mhux minn dejjem konna hekk l-antenati tagħna dawk dawk ma kienux. Issa aħna x'nistgħu nagħmlu bħala show, teraj. x'nistgħu? Nistgħu niġu nitnejku minnhom Le, imma le. nistgħu nsibu xjentist li huwa iffukat fuq il-ħalib jan nixorbu aħna l-Malta u nistaqsu f'ċerti Laqna, mu. Isaac, il-ħalib huwa tajjeb għas-saħħa u jekk huwa tajjeb kemm il-tazza hija rakkomandata? Il-ħalib għandu n-nutrienti kollha l-ġisem għandu bżonn u huwa tajjeb ħafna s-saħħa. Għandek bżonn tieħu bejwet ieħor rikomandat 2 tazzi kuljum, se jiddependi mill-età. Normalment il-ħalib tal-baqra rikomandat għat-tfal minn sena l fuq għal tul ħajtek kollha u tieħu sa 2 tazzi massimu 3 kuljum. Il-baqar, mill-esperjenza tiegħek inti li għandek tista' tgħid aċċess għall-farms kollha li jipproduċu l-ħalib u għall-baqar. Ovvjament ma sax kun hemm il-ħin kollu, imma il-baqar jiġu trattati tajjeb. Iva, mela, hemm affarijiet fl-irtsiet li qegħdin hemmhekk jinnaffa l-brushes biex il-baqra tkun messaġġ matul il-ġurnata jew kollhom tracker fuq saqajhom jaraw il-movimenti kuljum. Ir-raħħal jiċċekkjaw il-well-being tal-baqar kollha, ta' kull baqra. Apparti minn hekk, il-kumpanija tħallas lir-raħħala skont il-kwalità tal-ħalib u l-kwalità tal-ħalib tkun għolja biss meta għandek baqar li huma mrawmin f'ambjent li huma kontenti. U nistgħu ngħidu li tallimna xi ħaġa. Imma ma saqsejtux ħaġa importanti siġi s-sajf. Eh. Kif saqsejtux dwar il-baqar il-ħalib u s-sajf? Safejna fjena mill-ftit li tal-lim tajjeb illi il-baqar jagħtuna l-aqwa ħalib fix-xitwa. U mbagħad fis-sajf problema għax fejn tkun sħana jinxfuq u joħroġ ħalib ta' trapp. Hekk isir ħalib ta' trapp. Mor kiesaħ. Mela, furban number 1 l-iktar liġijiet li ma nafux bihom. Legali jew le li meta tmur tixtri prodott ikun hemm prezz imniżżel u mbagħad tiġi biex tħallas u jkun hemm prezz ieħor u tiddejjaq meta fuq il-prodotti ma jkunx hemm prezz imniżżel. Kemm nabot jien. Taħseb li legali jew illegali meta tmur tixtri prodott ikun hemm prezz imniżżel mbagħad tiġi biex tħallas u jtik prezz ieħor. Illegali hu. Ġi, taħseb ma jistgħux jagħmlu għadi. Suppost, tħallas li il-prezz li hemm fuq il-xelf fuq. Eżatt. Fuq il-xkaf. Fortunatament jiġri wkoll, ġieli anke jkollok special prices imniżel fuq il-xkaffi special prices imbagħad tmur tħallas u jekk ma tiċċekkjax il-kont tinduna li ċarġa kont differenti. Tiddejja u xejn. U taħseb li legali di jistgħu jagħmluha jew le. Skont jien lex biex qed ikunu smartu. Tiddejjaq meta ma jkunx hemm il-prezz fuq il-prodott. Le, ma nħuġ gost. Ma nħuġ gost tiddejjaq, ora ġi. Saraw xejn li l-avukat, sa l-avukat. Ciao, thank you. Meta inti tmur tixtri mill-postijiet ta' ħwienet retail shops u inti ser tixtri xi ħaġa tangibbli, a sale of goods jgħidu bl-Ingliż, il-prezz irid ikun wieħed finali. Jekk inti tidħol ġo post b'ħanut, hija importanti li inti tara l-prezz, huwa bid-dritt u legalment obbligat li jkun hemm il-prezz miktub u l-prezz irid ikun wieħed komplet, mhux esklus il-VAT.
Dak kien xúter għallum, narawkom dal-boħra bibta għada. Good night. Xberes bil-lejla ħjabi. Oh.